Huma madwar 60 il-fratelli attivi s-sena kollha fil-Fratellanza tas-Santissimo Sagrament fil-Parroċċja ta' San George f'Ħalqormi. Apparti l-festi l-kbar ta' din il-Fratellanza bħal Corpus Christi, l-Qalb ta' Ġesu u l-Gandlora, matul is-sena il-fratelli għandhom lista ta' 30 servizz li jieħdu sehem fihom bħat terza li hija qudiesa kull tielet ħadd tax-xahar u fil-purċissjonijiet kollha organizzati mill-parroċċa, inkluż dawk tal-erba' fratellanzi l-oħra. Ikollhom ukoll attivitajiet ta' formazzjoni spiritwali u jagħtu daqqatit ukoll lis-sagristan fix-xogħol tal-Knisja. Ir-rettur tal-Fratellanza, George Xiberras, stqar li f'450 sena il-Fratellanza għarfet tinbidel fosthom illi fl-aħħar snin organizzaw ruhom bi statut, kumitat ta' tmexxija u saru wkoll organizzazzjoni volontarja reġistrata. Ħabbek ukoll, allura stajna napplikaw għal fondi tal-Ewropa. U bihom l-affarijiet bħal pitturi, fidet u affarijiet li kienu tal-Fratellanza stajna nirrestawrawhom. Fil-Knisja Kolleġjata ta' San George f'Ħalqormi din il-Fratellanza hija assoċjata mal-artal iddedikat lil Kandlora li jinsab fil-Kappellun tal-Lemin. Fost ir-restawr li għamlet il-Fratellanza kien it-titular tal-artal xogħol Francesco Zara u l-irħam fil-parti t'isfel tal-artal. L-450 anniversarju mit-twaqqif ta' din il-Fratellanza tfakkar b'diversi inizjattivi, fosthom b'kappella li qed tippromuovi s-sagrament is-sena kollha, kif spjega s-segretarju Paul Salnitro. Utilizzajna kappella ta' San Pietru. Din il-kappella fiha hemm adorazzjoni perpetwa u din il-kappella kienet magħluqa ġiet restawrata mill-fratelli stess tas-sagrament u llum il-ġurnata għandna pjaċir li din qed titgawda għal mod reliġjuż ukoll kuljum għax tinfetaħ kuljum u tingħalaq ukoll mill-Fratellanza li tieħu ħsiebha hi. Il-Fratellanza ser tiġbor fi ktieb l-istorja tagħha xogħol li ġie kkummissjonat lill-istoriku Joseph F. Grima li huwa stess ilu membru tal-Fratellanza 75 sena. Ma tifhem News huwa qal li din il-Fratellanza twaqfet mid-delegat Apostoliku Monsinjur Pietro Duzina fi żjara li għamel f'Ħalqormi fil-5 ta' Frar 1575. Waqqafa b'15 il-fratel, waqqaf l-ewwel żewġ mexxejja tiegħu biex ngħidlek, u għamilha ċaru tonda li kienet twaqqafha biex iwasslu il-sagrament lill-morda. Dik kienet dik li aħna ngħidulu l-vjatku. L-istess ġara fil-parroċċi kollha li kien hawn Malta dik il-ħabta u apparti tas-sagrament fis-snin ta' wara twaqfu qatt ta' fratellanzi illi għadhom attivi sal-lum.